Malta ġiet ikklassifikata fl-14 post fost 188 pajjiż għal kwalità tas-servizzi tas-saħħa. Dan skont statistika li ppubblika l-ġurnal internazzjonali The Lancet li speċjalizza fuq is-saħħa. Mill-istudju dettaljat li għamel il-ġurnal, Malta kisbet l-ogħla punti f'diversi indikaturi, fosthom fuq kemm għandna livell għoli ta' sanità, il-livell għoli waqt it-twelid u l-preparazzjoni għal każi ta' diżastru. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn laqa b'sodisfazzjon dan ir-rapport. Dara li għedna jkompli jimlina b'kuraġġ li nkomplu naħdmu flimkien mal-partners tagħna, kemm il-qasam privat, kif ukoll NGOs, il-professjonisti kollha, u kull min jaħdem fil-qasam tas-saħħa biex nkomplu nagħtu servizz aħjar lill-poplu tagħna. Malta kisbet punti tajbin ukoll dwar kemm tipprovdi servizzi ta' saħħa b'xejn. Aktar minn hekk, ir-rapport ikkonferma li l-miżuri li ttieħdu fl-2015 ħallew il-frott mixtieq. Is-sena li għaddiet, is-sena li aħna bdejna nikkonsolidaw dak li konna qegħdin nagħmlu fil-qasam tas-saħħa f'dawn l-aħħar 3 snin, fejn naqqasna problemi bħalma kienu l-problemi tal-waiting list, problemi ta' nuqqas ta' spazju fl-isptarijiet tagħna. Quddiem dan ir-rapport inkoraġġanti, il-Ministru Chris Fearn wera l-impenn tiegħu li jkompli jsir titjib fil-qasam ta' saħħa f'pajjiżna u li jiġu indirizzati kundizzjonijiet u mart ieħor. Għatfadal fejn nistgħu nimpruvjaw aħna dan narfuh, speċjalment foqsma fejn tidħol l-obeżità, ġifieri l-piżejjed fil-poplu tagħna fejn tidħol l-infezzjonijiet tal-HIV li f'pajjiżna bħal pajjiżi oħrajn fl-Ewropej hija imrata li qiegħda togħla, u fejn jidħol affarijiet bħal tipjib u affarijiet ta' tniġġis tal-arja. Dan huma kollha fuq l-aġenda tal-Gvern.